F'intervista li xandret fuq il-Breakfast News ta' One, il-President ta' Malta Giorgia Bella tkellem fid-dettall dwar il-proposta li jagħmel waqt il-gradwazzjoni tal-Caritas li f'pajjiżna għandu jiddaħħal programm ta' riabilitazzjoni soċjali għal persuni kollha li jkunu skontaw sentenza l-ħabs. Dan fid-dawl tal-fatt li f'pajjiżna qatt m'hawnx struttura komprensiva mmexxija fuq linji professjonali moderni biex effettivament issir din l-integrazzjoni fil-komunità. Fil-verità m'għandniex din l-istruttura li nsibu wkoll barra minn Malta. Il-President jgħid li l-idea nibtet propju minn żjara li kien għamel l-Olanda fejn hemmhekk dan il-programm ilu jiffunzjona sa mit-tmeninijiet. Jispjega kif permezz ta' din l-inizjattiva sena qabel persuna tkun skontat is-sentenza tagħha fil-ħabs tmur f'halfway home biex issegwi programm li jgħinha fir-riabilitazzjoni soċjali. Il-President Giorgia Bella appella wkoll għall-intervent tal-Knisja li tista' tkun tajnuna billi tipprovdi postijiet fejn dan il-programm jista' jsir. Jitkellem ukoll dwar it-tama tiegħu li d-rakkord jiffunzjona b'mod li jgħin biex id-drogat vittma ikun jista' jirriabilita ruħu fil-waqt li esprimi tħassib tiegħu dwar id-dewmien tal-qrati Maltin. Ir-responsabilità ta' fuqna l-koll, mhux l-inqas ukoll il-qrati tagħna illi id-dewmien iġib dawn id-diffikultajiet, dawn il-problemi. Mhux kwistjoni it-tul ta' żmien, l-effett li tikollu, il-konsegwenza li tikollu dak id-dewmien, illi inti għandek bniedem illi beda ħajja ġdida, beda daħal fi triq it-tajba u sa tarġa' titfgħu f'ambjent illi sa tarġaw titfaw lura. Il-President Bella esprimi l-inkwiet tiegħu dwar il-problema ta' droga f'pajjiżna u jsemmi wkoll is-sitwazzjoni fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Il-President Bella jisħaq li għandna nafsu aktar fuq il-prevenzjoni. Fil-faċilità korrettiva ta' Kordin stess għandna ma jistax ikollok aħna dawk l-inċidenzi ta' drogi mingħajr ma nieħdu l-passi rimedjali li hemm bżonn. Dak huwa post li huwa kontrollat, allura mhuwiex aċċettat li hemmhekk ikun hemm l-abbużi ta' droga.